Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin żar eżibizzjoni tal-artist Anthony Cauchi f'Palazzo De Piro l-Mdina. F'din l-eżibizzjoni hemm l-wiri biċċiet tal-arti li l-artist ħoloq f'dawn l-aħħar xhur. Cauchi li huwa pittur u ċeramist spjegalna kif kiber jara lin nannu tiegħu jagħmel id-dekorazzjonijiet tal-knejjes u beda jistudja l-arti ta' età żgħira. Tul l-istudji tiegħu kellu bosta għalliema prominenti. Wara kolli jisu 14 sena dħalt l-School of Arts taħt Salvo Apap u Dimek u Harry Holden u Barte daw kollha kienu tiegħu. U mbagħad ħadd lej level, wara level u mbagħad bdejt nagħmel ġġal exhibitions kollettivi. U studja l-arti kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta, inkluż Perugia taħt il-professur Orfej. Mistoqsi minn fejn isib l-ispirazzjoni tiegħu u qalilna li x-xogħol taċ-ċeramika jiġi ispirat minn dak li jaqra, filwaqt li l-pittura tiegħu hija interpretazzjoni tal-ħajja madwaru. Ċeramika tirrifletti dak li naqra u dak li naħseb. Jiena naqra l-filosofija, naqra l-istorja, naqra l-mitoloġija u l-history, x'kont nagħlem il-history wkoll. Jakkumpanja lil Idrin f'din il-wirja kien hemm ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli.